Il-Union tal-Infermiera u l-Qiebel tefad dawn fuq is-sitwazzjoni inkwetanti li għaddejjin minna diversi infermieri li jaħdmu f'numru ta' swali f'Mater Dei bil-lejl. Dan kif l-istqarrija maħruġa mill-MUMN, l-infermiera allegatament qegħdin jiġu medda b'azzjoni legali minn Joe Darmanin u Michael Buttigieg, żewġ night managers. Sar magħruf li numru ta' infermieri qegħdin kontinwament jirċievu t-teddid sempliċiment għax jimxu mad-direttiva tal-Constant Watch. Ġi spjegat ukoll li ċerti swali diġà kellhom 3 infermieri Constant Watch iżda xorta waħda rċivew teddid minn dawn in-night managers. L-MUMN insistiet li t-teddid ta' azzjoni legali fil-konfront ta' infermieri juri biċ-ċar li Joe Darmanin u Michael Buttigieg mhumiex denjisa biex imexxu sala wis iżjed sptar bħal Mater Dei. L-MUMN saħqet li managers oħra li huma mħarġa u professjonali jagħmlu xogħolhom kif suppost mingħajr teddid u insulti. Fil-fatt l-MUMN qatt ma rċiviet il-menti meta managers oħra li mhumiex Darmanin u Buttigieg ikunu xogħol. Għal dan l-aġir li huwa inaċċettabbli ħarġet direttiva lill-infermieri kollha ta' Mater Dei li meta dawn iż-żewġ managers ikunu xogħol, l-infermiera għandhom jinjoraw kompletament l-ordnijiet tagħhom u ma jirrispondu għall-ebda istruzzjoni minn dawn il-managers. L-MUMN qalet li lesta tissospendi d-direttiva tagħha meta tmexxija tal-Isptar Mater Dei tieħu azzjoni dixxiplinarja fil-konfront ta' dawn iż-żewġ night managers.